Id-deputati nazzjonalisti meta mistoqsija biswit il-Parlament mill-ġurnalista ta' dan l-istazzjon komplew jgħidu bħall-istqarrija tal-Partit Nazzjonalista li Manuel Island ġie lura bis-saħħa tagħhom. Huma qalu dan wara stqarrija mill-Partit Nazzjonalista fejn itqal li Manuel Island mhux se tingħata lura lin-nies b'mertu tal-Gvern iżda bl-insistenza tal-Partit Nazzjonalista. Manuel Island għal għattu li ġie lura għand in-nies bis-saħħa tagħkom, temnu dan? Nemmen li Manuel Island natat lura li l-poplu Malti bis-saħħa tal-oppożizzjoni. Kien nilkom hekk għax nemmnu għala. Kien hemm l-involviment tal-Partit Nazzjonalista wkoll. Meta l-kap nazzjonalista Alex Borg kien mistoqsi dwar Manuel Island biex tiġi lura l-poplu, is-sajf li għadda kien qal li hu ffukat fuq id-distrett tiegħu. Li ovvjament jiena nibqa' mal-istent tal-Partit Nazzjonalista li diġà anke l-kap stess il-bira stess diskuta fuqha. Ovvjament jiena d-distrett tiegħi huwa Għawdex, ħanibqa' ffokat fuq il-ħidma ta' Għawdex biex naċċerta ruħi li Għawdex ikollu rappreżentanza b'saħħitha ġewwa l-Parlament Malti. Kien gvern nazzjonalista li fis-sena 2000 iffirma ftehim mal-iżviluppaturi biex jagħti l-ponta ta' Tinje u Manuel Island. Imma quddiem dan il-fatt u d-dikjarazzjoni tal-kap nazzjonalista Alex Borg li kien moħħu fid-distrett u mhux Manuel Island li tiġi lura, deputati nazzjonalisti komplew jgħidu li l-art ta' Manuel Island ġiet lura għand il-familji bis-saħħa tagħhom. Dal-għadu għattu li Manuel Island ġie lura bis-saħħa tagħkom, temnu dan? Żgollu mhux grazzi għall-Partit Laburista. Dal-għadu għattu li Manuel Island ġiet lura bis-saħħa tagħkom, temnu dan? Aħna dejjem konna nemmnu li Manuel Island ikun spazju pubbliku għan-nies. Imma temnu li bis-saħħa tagħkom jiġifieri? U mela bis-saħħa tagħhom.